fl ewwel laqa tal-Kunsil tal-Ministri għall-Affarijiet Barranin, Malta qablet dwar deċiżjoni importanti l-żom aktar armi milli jidħlu fil-Libja. Fil-waqt li qal li Malta għandha iżjed x'tofri fuq il-mejda tad diskussjonijiet dwar il-konflitt li għaddej fil-pajjiż ġar il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evaris Bartolo tenna l-ħtieġa li jieqaf il fil-Libja. Għallu għalek importanti li s-sajnħadmu d ta- d-deġizjoni meħuda li t fit traffikar tal-armi u l-ġelljeda fil-pajis. Dawk li għetjiendew bil-Libja biex jġildu kontra u jibbatu għem armi u jibbatu għanke ġelljeda, rridu jwaqfu dan u mod kif ta' t danu li konna forzi finnaħat tal-Vant tal-Mediterran biex jwqqfu dan it traffikar tal-armi u traffikar ta' ġelljeda biex jitlu għemmek. Il-Ministru Bartolo saha li jem l-inqas 300.000 rruħ li telfu fil-Libja, għalli minn 7 miljon rruħ jem miljon rruħ li umma quta minn konflitt li issa ilu għaddej disa snina. Spiega li ridun indirizzaw l-instabilità fil-Libja li jtkompli t-wassal l aktar immigrazjoni lejn l-Europa. Uddim il-Ministri Ewropej il-Ministru Evaris Bartolo saha li l-futur tal-Europa u l-Afrika u marbut u issa jħeħtiex nimplementaw implementaw importanti biex ikun jem stabilità fil-kontinent afrikan. Ikun aħjar ikonna paġna waħda ta' passi implementaw x nimplementaw mill paġna b'diskors fieraħ saħa il-Ministru Bartolo. Flaqali hemm anke anki reprezentant oli tal-Unjoni Ewropea l-Affarijiet Barranin u s-Sigurta Josep Borrell. Itħol fuq u emmek tista' tara l-programmi kollha li xandru fuq one permezz ta' play.